kif tispjega l-fatti li b'mod ġenerali l-ekonomija Maltija jidher li mhix toħloq impjiegi biżejjed. Tant li fl-aħħar 12-il xahar il-qatt tela livelli ta' kważi 7-8. Aħna jien l-informazzjoni li għandi l-impjiegi qegħdin jiżdiedu kull xahar. Ovvjament kif qed it-turiżmu wieħed minn dawk is-setturi li qed jikkontribwixxi għal dawn iż-żieda. Ma inti konxi wkoll li dak li huwa qatt fl-aħħar xhur żdied. 8,000 persuna minn għarġu, naħseb li huwa ċifra li konna għandna ma narawha minn qabel l-8 seven, probabilment. Ma jirriżultali, xina li jirriżultali huwa li qed ikun hemm żiediet f'dawk li huma mpjiegi xahar fuq xahar. Ġiet, nitkellem fuq it-turiżmu, issa produzzjoni industrijali ġifieri manifattura, export, figuri m'għandi.